Dwa tajba, merħba bikom, grazzi tal-li naqattu mana għal din il-polza u grazzi tal-li wkoll kena dik il-laqa żgħira ta' preparazzjoni l-biraħ lura. Kif tafu, sfortunatament għandna żewġ postijiet biss għal St. Francis imsida għat-tieni sena kindergarten u fil-waqt għandna 3 applikazzjonijiet. Għalhekk se ntellaw il-polza bejn dawn it-3 titfal u bat inċemplu wara l-intellaw il-polza nċemplulkom u intom tajdu natik probabilment ikkonfermaw li l-ewwel 2 ħajgħażlu l-imsida u l-ieħor jew jibqa' fl-iskola li qiegħed jew forsi jista' jibdel minn għal San Ġwan jew Birkirkara jew Santa Luċija. Ħanibdew billi intellaw il-polza qudiemkom. Kull manna 3 applikazzjonijiet għaw is-Sinjura Kassar li tieħu ħsieb il-polza, kull manna 3 qegħdin ma nafx jekk nistgħux tarawhom u intellaw waħda minnhom. Ekku. L-ewwel waħda hija ta' Abela David Gerald M1947. M1947 Abela David Gerald. Daġi il-number 1. Ekku dik kienet l-ewwel polza, sa telat it-tieni polza u t-tieni polza hija ta' M2179 Vella Chris Vella M2179. Chris Vella ġi fit-tieni post. Xorta ħantellaw it-tielet waħda, xorta ħaniftħuha biex hekk kulħadd ikun jaf li kellna t-3 ismijiet fil-polza tagħna u din hija ta' M1408 Jake Sant. Sant Jake M1408 u dan ġie fit-tielet post. Issa biex nkunu kollox ċert se nċemplulkom biex nikkonfermaw l-għażla tagħkom sewwa. Se nibdew billi l-ewwel inċemplu lil mama ta' David Gerald Abela u naraw se tkun ir-risposta tagħha. Ekku aħna qegħdin hawnhekk fil-sala tal-Kurja warajja għandha San Pawl u nirringrazzja wkoll il-Father Stefan u t-tim tiegħu li qed jgħinuna fit-trasmissjoni ta' dina il-polza. Aħna wara din il-polza li għandna magħkom għandna polozz oħra għal skejjel oħra ta' St. Francis għadħul fil-Kinder 1. Tajjeb, għandna Sinjura Abela fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, l-għażla tiegħek St. Francis imsida, grazzi Sinjura. Mela Sinjura, thank you, grazzi. Mela Sinjura il-mamma ta' David Gerald Abela kif kien mistenni konfermat li ħatgħażel St. Francis imsida. Nirringrazzjawha tal-li kienet magħna għal din il-polza u issa din inċemplu il-mamma ta' Chris Vella ħannaraw jekk tagħmilx l-istess għażla wkoll u fil-każ imbagħad inċemplu wkoll il-mamma ta' Jake Sant ħannaraw jekk tikkonfermax l-iskola li jibqa' fiha jew tibdilx l-iskola għal xi skola oħra. Mela, yes, l-għodwa tajba, Sinjura, grazzi tal-li naqat magħna, grazzi. Bonġu, għal Chris, St. Francis l-imsida, all right, nirringrazzjawk, Sinjura, grazzi. Mela għandna daw iż-żewġ għażliet għal St. Francis imsida, issa sa nċemplu wkoll il-mama ta' Jake Sant sabiex nkunu nafu x'inhi l-għażla tagħha jekk se tħallih fl-iskola li qiegħed fiha preżentement xorta skola ta' St. Francis jew tażellu xi oħra minn dawk li hemm li għandna postijiet fihom li huma ta' Santa Luċija, San Ġwan u Birkirkara. Okay. Kif konna informajnikom ukoll jekk ikonna xi kanċellazzjoni aħna l-Sinjura Sant tkun l-ewwel waħda fil-polza. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Sant. Mela, għal Jake jibqa' Birkirkara, all right. Grazzi, Sinjura, nawgurawlek, thank you, grazzi ħafna, grazzi. Mela hekk għamilna din il-polza ċkejkna għal dħul fit-tieni sena kindergarten li kienet bejn 3 applikanti li xtaqu jmorru St. Francis imsida.
tnej minnhom se jagħmlu hekk u tifel ieħor se jkompli fl-iskola ta' St. Francis Birkirkara. Nirringrazzjawkom, infakkar li tkunu tistgħu taraw anke dan il-video jekk tkunu tridu fuq il-website tal-Kurja u anke r-riżultat ta' din il-polza ntellgħuh ukoll fuq il-website ta'. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom u l-parteċipazzjoni tagħkom. Nawgura.